F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, x-Shadow Minister għax-xogħol u l-ħolqien ta' setturi ekonomiċi ġodda Ivan Bartolo u x-Shadow Minister għall-Agrikoltura u s-Sajd Tony Bezzina qalu li fil-budget il-Gvern għamel tiegħu abbozz ta' liġi kontra l-ħela tal-ikel li l-Partit Nazzjonalista ppreżenta sena u nofs ilu fil-Parlament. Iż-żewġ Shadow Ministers qalu li din hi offiża lil Maltin u Lawċin u li dan jirrifletti arroganza politika. Huma wrew il-fehma li l-Gvern hu bla viżjoni u ideat li għandu mentalità antikwata u parrokjali li m'għandux għarfien tal-problemi tas-settur agrikolu u li tilef għal kollox ir-ruħ soċjali tiegħu għax ma jħoss lil minnu fil-faqar u fil-bżonn. Abbozz li ġie ppreżentat kif qal sewa l-kollega tiegħi Ivan Bartolo mill-Partit Nazzjonalista fil-Parlament dwar miżuri biex jitnaqqas il-ħela ta' ikel u l-ġenerazzjoni tal-iskart baqa' fuq l-iskaffa għal xejn inqas minn sena u nofs sħaħ, però issa bil-wixtos kollu għamlu parti mill-budget li għadu kemm ħabbar f'dawn l-aħħar ġranet. Qalu li minflok il-Ministru għall-Agrikoltura s-Sajd u d-drittijiet tal-annimali Anton Refalo rikonoxxa li dan l-abbozz kien tajjeb u ddiskutih bla dewmien u kaxkar saqajh u ħela sena b'detriment tal madwar 20% mill-popolazzjoni li qalu tinsab f'riskju ta' faqar. Qalu wkoll li din istmerrija l tip ta' politika li taqtaq qlub dawk interessati propju fil-politika.